Iċ-ċelebrant tal-quddiesa tal-lejla huwa r-rettur tas-Santwarju Monsinjur Carmelo Refalo. Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu ħatkun ma'kom il-koll. Dan ibn il-maħbub fih ħsibt l-għaxqa tiegħi, il-magħmudija tal-mulej li tfakkarna fil-magħmudija ta' kull wieħed u kull waħda minna. Ejjew waqdin l-Ewkaristija nġeddu twemmin tagħna, nġeddu l-kredu, nistqarru li aħna nemmnu f'dan Alla li tant iħobbna. Nagħtu bidu għall-quddiesa, issa li tħallna għal din l-Ewkaristija, għal din it-talba, nidħlu fina nfusna u nitolbu maħfra mid-dnubiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emin, billi ħallejt id-dmirijieti. Ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġlu u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna li Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, glorja l-Alla fl-oli ta' smewiet, paċi fl-art il-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk u natuk ġieħ. Inroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla u Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet ta' dinja il-qatt talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek loli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Ma l-intenzjonijiet tagħkom nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal benefatturi ħajjin u mejtin ta' das-santwarju. Nitolbu u Alla ta' dejjem li tista' kollox, meta Kristu tammet fi xmara Ġordan, l-Ispirtu Santu niżel fuqu u int bleħen setan jarraftna li hu ibnek l-Aziz. Għamel li l-uliet adottivi tiegħek
li ħadu twelid ġdid mill-ilma u l-Ispirtu Santu jibqgħu jgħixu sal-aħħar kif joġob lilek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Dan jgħid il-mulej: Araw il-qaddej tiegħi li jiena nwieżen, il-maħtur tiegħi li fih qalbi strieħet. Qed l-Ispirtu tiegħi fuqu biex iġib il-ġustizzja lill-ġnus. Ma jajatx, ma jollix leħnu, ma jsemmax leħnu fil-pjazzezz, għażba mġenġla ma jiksiriex, mużbieħ nemnem ma jitfieħx. Iġib il-ġustizzja fis-sewwa, ma jejjiex, ma jitfarrakx, sakemm ma jwaqqafx il-ġustizzja fuq l-art. U l-gżejjer imbeda jistennew il-liġi tiegħu. Jien il-mulej sejjaħtlek fis-sewwa, battek minn idek u ħaristek u għamilt minnek patt tal-poplu, dawl għal-ġnus, biex int tiftaħ għajnejn l-omja, toħroġ lill-sira mill-ħabs u lil dawk li hemm fid-dlam minn dar l-eluq. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej ibirek il-poplu tiegħu bis-sliem. Għatu lill-mulej u li jitqalla, għatu lill-mulej glorja u qawwa, għatu lill-mulej il-glorja ta' ismu, imu l-mulej fl-amara mqazza tiegħu flimkien. Leħen il-mulej fuq l-ibħra, il-mulej fuq l-ibħra kotrana, leħen il-mulej bil-qawwa, leħen il-mulej bil-glorja flimkien. Alla tal-glorja jriet u fit-tempju tiegħu kulħadd jgħid glorja. Il-mulej jaħkem fuq l-arar, isaltan il-mulej għal dejjem flimkien. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Pietru qabad jitkellem u qal: Issa tassew qiegħed nifhem li Alla ma jħares lejn wiċċ ħadd, imma jilqa' lil kull min għandu l-biża' tiegħu u jagħmel is-sewwa, ikun minn liema poplu jkun. Huwa bagħat il-kelma tiegħu lill-ulied Iżrael u xandrilhom is-sliem permezz ta' Ġesu Kristu li hu s-sit ta' kollox. Intom tafu b'dak li ġara mal-Ludija kollha, ibda mill-Galilija wara li Ġwanni kien xandar il-Mamudija, tafu kif Alla konsagra lil Ġesu ta' Nażaret bl-Ispirtu Santu u bil-qawwa u kif dan Ġesu għadda jagħmel il-ġid u jfejjaq lil dawk kollha li kienu maħkuma mix-xitan għax Alla kien miegħu. Il-kelma tal-mulej.
Ismawiet infetħu u leħen il-missier instama' dan hu ibni il-Aziz isimgħu lilu. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu ġie mill-Galilija lejn il-Ġordan għand Ġwanni biex jitgħammed minnu. Imma Ġwanni ma ħallihx u qallu: jiena hu li jeħtieġ li nitgħammed minnek u inti tiġi għandi. Ġesu qallu: inti għalissa ħallik minn dan, għax hekk jixraq li nagħmlu biex intemmu s-sewwa kollu. Imbagħad Ġwanni ħallih jitgħammed. Ġesu wara li tgħammed minnu fih tala mill-ilma u wara is-smawiet infetħu u ra l-Ispirtu talla nieżel qisu ħamiema ġejja l fuqu. U mis-smawiet instema' leħen jgħid: dan hu ibni l-Ażiż, fih ħsibt il-għaxqa tiegħi. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu bil-qari tal-Vanġelu. Nindafu minnu bejtana. Kull persuna titwieled bi bżonnijiet. Kważi kważi is-sentenza tal-Vanġelu tal-lum marbuta mal-Magħmudija ta' Ġesu minn Ġwanni l-Battista fl-ilma tal-Ġordan hija sentenza li tolqotna: ibni l-Ażiż. Fi ksibt l-għaxqa tiegħi, għax aħna nitwieldu bi bżonn ta' min jifhimna, ta' min jilqana. Għandna bżonn li nħossuna maħbubin. U kemm hawn nies żgħar u kbar illi huma mċaħdin, neqsin bilanċ għal dan il-bżonn ta' min jifhimni, ta' min jilqani, ta' min iħobbni. Din is-sentenza li ġejja mis-sema fuq liben turi kemm huwa importanti illi xi darba tisma' dik il-kelma inħobbok. Nixtieqlek il-ġid. Nixtieq nagħtik id-dawl ta' għajnejja biex tara int. Inħobbok. Jirrakkuntaw li wieħed mill-patrijiet Ġeżwiti li kien jismu John Powell Amerikan mar id-dinja kollha jippriedka dwar l-imħabba, jippriedka l-Ġesu. Imma kellu xewqa kbira fil-qalb tiegħu li l-missieru jgħidlu: pa, inħobbok. Qatt m'għamilha. Sama darba qed jippriedka l-Indja u jċemplulu u jgħidulu: il-pa ħażin, missierek qaleb għall-ar. F'wieħed mill-kotba tiegħu jgħid li telaq minn dak il-post mill-bot mill-Indja lill-Amerika. Qabad it-trejn, qabad l-ajruplan, id-deskrizzjoni hija kbira sakemm jasal l-isptar, jitla l-lift, imur fil-kamra fejn kien missieru. Ħassu lil John li wasal. Fetaħ għajnejh. U John qal lill-missieru: pa, inħobbok. U jikteb fil-ktieb kemm qed nies, kemm qed lill-oħrajn biex din jesprimuha u jien ma kellix il-kuraġġ u jien ma sibtx il-mument biex inkun nista' ngħidha.
hija esperjenza li tolqot il-qalb. Tgħiduli x'għandha x'taqsam mal-Vanġelu tal-lum. U żgur li għandha x'taqsam. Għax jekk il-bniedem iħoss il-bżonn tal-imħabba, f'dan il-mument tal-Vanġelu tal-lum, il-leħen li jinstema' intibni, intbinti l-għażiż, l-għażiża. Fik sibt l-għaxqa tiegħi. Kull meta nagħmdu l xi ħadd, kull meta aħna tgħammidna, din il-kelma instemet għalik u għalija. Ħammorru bil-mod. Għaddew 30 sena. Il-Vanġelu ta' San Mattew, kapitlu 3, issa jaħodna f'ġeografija importanti. Jgħid, ħanejt kelma żgħira, araw tifhmuhiex, li Ġesu mill-Ġudea, mill-Galilea, niżel il-Ġordan. Issa m'għadniex Nażaret, imma il-Ġordan, il-post eżatt, Bet Abara, li tfisser id-dar ta' fejn tinqata' l-linja, inti barra u aħna ġewwa, kien il-post fejn Ġwanni niżel biex jgħammet. U hemmhekk niżel biex jgħammet lill-midinbin propju fil-post fejn Ġożwe 1200 sena qabel kien qed jagħmel dak il-ġest lill-poplu li issa daħal fl-art imwiegħda. Interessanti, il-post diġà qed jgħid xi ħaġa waqt li l-Evanġelista qed jikteb il-Ġordan. U dak il-ħin jiena ħasad San Ġwan. Kejf jien se nagħmmet lilek? Hemm bżonn li jinnoqgħod fil-kju. Hemm bżonn li jinnoqgħod fil-kju tal-midinbin. Għax ġejt biex nifdi l-midinbin. Hemm bżonn illi nagħmel dan ir-rit tal-purifikazzjoni biex nibdew mill-ġdid. Il-milja ta' dak li hu ġust jien ġejt għal kulħadd, jien ma rrid neskludi l-ħadd. Araw il-missjoni 30 sena wara it-twelid ta' Ġesu, issa qegħdin l-ewwel darba li Ġesu jidher f'missjoni pubblika. Inta issa ma tistax tifhmu. Imma jeħtieġ li jien nitgħammed biex il-bniedem jasal għas-sewwa kollu. Il-kelma mhux il-qoxra imma l-qalba. Is-sewwa kollu li jagħti l-paċi lill-qalb, li inti tħossok maħbub minn Alla, li inti tagħmel l-esperjenza ta' min huwa maħbub u maħfur. U mbagħad l-aħħar biċċa, l-aħħar 3 versi. Hemm 3 affarijiet importanti u nieqfu bihom. L-ewwel jgħid wara li tagħmmet tela mill-ilma. Ismewiet infetħu. L-ispirtu der forma ta' ħamiema u leħen instama. Kull kelma, kull frażi fija xtejt. Ħammorru bil-mod. Wara li Ġesu tagħmmet tala mill-ilma. Fil-bidu kien hemm l-ilma biss. Imbagħad il-firmament, il-blat, l-art deret. U ndaħaq bilanċ bejn dak li hu marraq u dak li fih jgħixu n-nies. Din l-istess ordni deret iktar meta l-ilmijiet inferqu biex il-poplu li kien taħt il-frosta li qed ibati jidħol fl-art imwiegħda. Men issa l-ilmijiet qed jinferqu. Ġesu tila mill-ilma biex jgħidilna bħal Mosè l-ġdid tibqax taħt il-jasar ta' dnub. Kemm se ddum ma ssib il-paċi. Jiena ġejt biex neħilsek. Nerfek intellek miegħi tgħaddi minn din l-art għall-art imwiegħda. Mill-art li fija żmien għall-art li hija Ġerusalem tas-sema l-eternità. Din hija s-sigriet tal-magħmudija, iż-żerrija ta' Alla ma jmutx u aħna nistgħu ngħixu miegħu u ma mmutux. Imbagħad u wara ismewiet infetħu. Għax qiegħda plural, aħna ngħidu hemm sema.
Għax ir-rabbini kienu jemnu li hemm 7 layers, 7 saffi ta' smewiet. L-aħħar wieħed fejn hemm id-divin. U jgħidu illi dawn is-7 smewiet ingħalqu għax il-profeti kienu jkellmu l-poplu u l-poplu ma rridx jaf. Il-poplu ebbes rasu. Iżajja 63 hemm talba sabiħa fejn il-poplu jerġa' jdur lejn Alla. U dakinhar jgħidlu ismana missier l-ewwel darba li dal-poplu jħoss li għandu missier. Missier li jħobbu. U mhux li kien li jismewit jiċċartu. U qabel kienu jiċċartu biex jinżel il-kubrejt, biex tinżel ix-xita tan-nar, biex jinżel il-kastik. Mhux li kien li joqtru smewiet mill-loli biex hemmhekk jiġi l-ġust. U l-ġust wasal. Infetħu smewiet. U dak li hu tajjeb niżel. U rajna l-fattizzi tiegħu. X'inhuma l-fattizzi tiegħu? Il-min jiġbaħ. Il-min tixbaħ dit-tarbija. Tixbaħ l-imħabba. Il-min jiġbaħ dan li qed jitgħammet. Il-dak li ġor fuq spallejh id-dnubiet tagħna. Il-min jiġbaħ dan li niżel fl-ilmijiet. Ħlif lil dak li jrid itellana mill-vizzju u l-ħażen, mill-mewt tal-ħajja. Kemm sabiħa. U fl-imbagħad tidher l-ispirtu bħal ħamiema. Kemm xandar sabiħ l-ewwel qari illum intom smajtu l-ktieb tal-profeta Iżajija. Araw il-qaddej tiegħi hekk fetaħ illum li jiena nwieżen il-maħtur tiegħi li fih qalbi strieħet ħarsu lejh lil dawk li niżel fl-ilmijiet qed l-ispirtu tiegħi fuqu biex iġib il-ġustizzja lill-ġnus. Ma jajjaċ, ma jollix leħnu, fjamma ċkejkna, ma jitfijiex, qasba mġelġla, ma jqaċċatiex. Dan hu Alla tagħna. Dan hu li niżel biex jarfana. Dan hu li niżel biex ħadd minna ma jħossu mhux mifhum, mhux milquh, mhux maħbub u ħanżit oħra, mhux maħfur. U l-aħħar ħaġa deret il-ħamiema. L-istess ħamiema tal-Ġenesi. L-istess ħamiema ta' wara d-dulluvju illi issa qed iġġib l-ordni. Din il-ħamiema qiegħda tħabbar li jekk il-bniedem joqgħod il-bot minn Alla mhux se jkollu paċi. Mhux id-dnub jagħti il-paċi lill-bniedem, mhux il-qerq jew is-serq, mhux il-qtil jew il-ħtif, mhux il-mibeda jew il-vjolenza, mhux il-vendetta jew lejra. Le, dawk ma jimlewx il-qalb tal-bniedem, il-ħwejjeġ kollha tad-dinja ma jimlewx qalb waħda ta' bniedem. Aħseb wara kemm tiftaħ għajnejn il-bniedem it-twissija ta' Ġesu x'jiswielek. Tkun ksibt id-dinja kollha imbagħad titlef rasek. Ma jgħidx hekk, titlef ruħek. Interessanti jekk dawn il-kelmiet tal-Vanġelu tal-lum li jenuna biex inkomplu l-Ewkaristija u nstema' leħen jgħid. Issa l-leħen mhux l-ilma bies li jinferaq, mhux is-smewwiet bies li jinfetħu biex is-sema jingħaqad mal-art, għax dak li hu tas-sema niżel fl-art biex lill-bniedem jieħdu s-sema. Mhux hekk bies, mhux il-ħamiema, l-ispirtu li jakkompanja fil-paċi lill-qalb tal-bniedem, imma garanzija. Dan hu ibni l-għażiż. Nispiċċa. Is-saċerdot li hawn mitfun hawnhekk il-fuq minn 40 sen ilu, 45 sen ilu, dummi kien attar tiltaqa' ma' żagħżugħ in-nadur u jgħidlu kien it-tnejn il-bieraħ mort qudies, kien il-ħadd ħaristu jum il-mulej u dak kien naqra fuq tiegħu da żagħżugħ. Għallu jien ma mortx, għallu inti mort dummi kien. Għallu jiena għaddist. Għallu inti x'mort tagħmel il-Knisja. L-istess domanda li dummi kien għamel il-dażżagħżugħ, dażżagħżugħ issa qed jagħmel għalilu. U dal-qassis twajjeb joħroġ din l-espressjoni sabiħa. X'ġejt tagħmel il-Knisja? Għallu jien immur il-Knisja għax konvint li Alla jħobbni.
Jien immur il-Knisja għax ċert, konvint li Alla jħobbni. U kieku aħna li ġejna fil-maltemp il-Knisja. U kieku aħna li minnaw ftit ieħor se nagħmlu s-sinjal tas-salib biex niftakru fil-magħmudija tagħna wara li nistaqarru l-kredu. Kieku jien u int konvinti li Alla jħobbna, din l-imħabba tittieħed. U ħafna nies jersqu lejn Kristu, tibda minn nies ta' darek, tibda minn nies ta' madwarek, tibda ma' dawk li inti tista' tagħmel missjoni tagħhom. Konvinzjoni waħda biss. X'inhi? Aħna kif nitgħallmu nħobbu? Għax insibu min iħobbna. U meta jien insib lil Kristu li jħobbni, jiena wkoll wara li nkun għamil dik l-esperjenza tal-imħabba, din l-imħabba li tittieħed inkun nista' ngħaddiha lill-oħrajn. Amen. Issa li l-mulej kellimna, illum ħanwieġbu għal 4 domandi. Għax illum il-jum li fih nġeddu l-magħmudija tagħna. U allura l-ewwel domanda iva niċħat, I reject, u mbagħad I believe, iva nemmen. Tiċħduh lix-xitan. Temnu intom falla l-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art. Iva, nemmen. Temnu f'Ġesu Kristu ibnu l-waħdini u sidna li twieled minn Marja Verġni, bata, mietu difnuh, qam minn bejn l-mwiet, qiegħed fin-naħa tal-lemin ta' Alla. Iva, nemmen. U temnu fl-Ispirtu Santu fil-Knisja Mqazza Kattolika. Temnu fix-xirka tal-qaddisin fil-maħfra tad-dnubiet, temnu fil-qawma tal-mejtin u l-ħajja ta' dejjem. Iva, nemmen. Dini il-fidi tagħna, il-fidi li aħna niftaħru li nistqarru. Ġesu Kristu sidna li jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Nagħmlu s-sinjal tas-salib. Irresqu issa lil-mulej it-talb u l-intenzjonijiet tagħna. Nitolbu għal Papa Leon talba speċjali għall-isqof tagħna Anton, għas-saċerdoti li ser jippritkaw il-lejla għada. Nitolbu għal koppja rajjes li fis-snin li ġejjin se jirċievu s-sagrament ta' żwieġ mill-lejla ħajiltaqgħu f'da s-santwarju. Nitolbu biex il-messaġġ ta' tama u paċi jilħaq il-qalb ta' kulħadd. Nitolbu. Il-Papa qal il-kelma gwerra reġgħet saret moda. Kemm għandna x'nitolbu għal paċi. Id-dinja mdendla f'katastrofi. Hekk nitolbu biex il-mulej jagħti il-paċi lill-qlub, il-familji tagħna u lid-dinja. Nitolbu. Ismana. Nitolbu għal dawk in-nies li llum għamlu operazzjoni. Niftakar f'dak il-missier anzjan. Niftakru f'dik l-om.
niftakru f'dik il-familja li għaddejja mill-inkwiet. Niftakru f'dik it-tarbija u f'dik il-mara li tixtieq tarbija. Niftakru fiż-żgħażagħ tagħna. Nitolbu għal dawk li m'għandhomx min jitlob għalihom, nitolbu ismana. L-aħħar talba tista' tkun tiegħek. Dan nitolbulek bi Kristu Sidna. Amen. Għaddejt minħabba dawk li fdejt. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamulej id-doni li qed nofrulek, għamel li din l-offerta tal-poplu tiegħek tinbidel fis-sagrifiċċju tal-istess ibnek li oġbu jħenna għalina u jneħħidnu bit-tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq u niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġita salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien irroddulek ħajr. Int fissirt b'sinjari tal-għaġeb il-misteru tal-ħassil il-ġdid fix-xmara Ġordan. Semmajt leħnek mis-sema biex il-bnedmin jemmnu li l-verb tiegħek għammar fostna. Bl-Ispirtu Santu li niżel fuqu b'sura ta' ħamiema, kulħadd jaraf li inti kkonsagrajt b'żejt ta' ferħ lil Kristu, il-qaddej tiegħek, u battu jxandar il-bxara lil fqajrin, għalhekk mal-anġlu mal-arkanġli, mat-troni mad-dominazzjonijiet, mal-tajja kollha tal-eżerċiti tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u bla eda intennu Qaddis, Qaddis, Qaddis. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien ser jingħataw mir-rajħibati ħal-ħobs, radd il-ħajr, qasam, tali d-dixxipli tiegħu qal: ħudu kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' radd il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi.
Dan hu il-misteru tal-fidi inħabru għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr, intoġbok tilqana un qudiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem mid-demm ta' Kristu. Mulej jiftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba mal-Papaljun, l-isqof tagħna Anton, il-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-din jagħmel illi magħhom infaħruk, insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Għax aħna mamdin nistgħu ngħidu dit-talba. Għax aħna wliet maħbubin nistgħu nindunaw li għandna missier li jħobbna. Missierna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apposti tiegħek inħallilkom islim natikom islim tiegħi, tħarix lejn dnubiet niżdaħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għat jaslimu laqda li trid fint li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu l-paċi l-xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja. Mulej Ġesu għamel li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ġismi, ta' moħħi u ta' ruħi. Dan hu l-ħaruf Talla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf.
qarbina ta' xewqa. Mulej, o Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab fis-sagrament tal-Ewkaristija. O Ġesu, jiena nħobbok u għax inħobbok nali għax offendejtek, nixtieq nirċevik fis-sider tiegħi, ma nistax nirċevik sagramentalment. Nirċevik Aħna tqarbilna spiritualment. mulej bid-doni qaddisa li joġbok tatina, fiċ-ċokontana nitolbu l-ħnina tiegħek biex nisimgħu bil-qalb il-libnek il-waħdini, ħalli nistgħu nissejħu li jidek u nkunu hekk tassew bi Kristu Sidna. Amen. Waqt li ngħixu dan il-mument tat-tiġdid tal-magħmudija tagħna, ekkew nitolbu dawn it-tlet Ave Marijiet tal-aħħar biex kull min iressaq lil xi ħadd tal-magħmudija, partikolarment it-trabi tagħna, nidħlu għall-impenn serju ta' dak li għamilna nsara iktar minn qatt qabel illum, meta l-isfida biex ngħixu l-fidi mhix żgħira. U għalhekk dak li qaltilna l-Madonna ħanamlu issa billi nitolbu tlet Ave Marijiet. Imbagħad kif nagħmlu s-soltu, jekk hawn xi ħadd minnkom li jixtieq jgħid tit-talb mas-saċerdot fil-kappella xi grazzja jew lill-uliet jew biex nitolbu għal ħadd ieħor, se jkun hemm mument ta' skiet u talb fil-kappella. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Slim għalik Marija, bil-grazzja minn il-mulej il-birka inti fost il-nisa u l-birka il-frott tal-ġuftija Ġesu. Issa fissija. Flimkien, Madonna Tapini, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru fil-paċi ta' Kristu.